Sa jkun qed iħares lejn il-Berġa ta' Kastilja, warajh il-Borza ta' Malta. Ix-xogħol fuq il-monument tal-bronz fġieħ l-eks Prim Ministru Karmenu Mifsud Bonnici li f'Novembru li ġej sa jitqiegħed fi Pjazza Kastilja għaddej ġmielu fl-Italja. Il-monument qed jinħaddem il-pittur u skultur Awċi Manuel Farrugia. Ma TVM News is-Sur Farrugia qal li bħalissa qed jinħaddem il-bronz f'Underija f'Ruma. Qegħdin fil-fażi li qed jiġi kastit, jiġifieri jkun biċċiet jiġi kastit waħda wara l-oħra biex imbagħad jingħaqad u jiġi rfinat iktar il qudiem. Is-Sur Farrugia stqar li biex ikun jista' jinterpreta lill-eks Prim Ministru kemm jista' jkun sew kellu jidħol fl-ispirtu tal-karattru tiegħu. Lill-eks Prim Ministru s-Sur Farrugia għamlu bil-qiegħda. Dan mhux f'kombinazzjoni li l-biss ukoll għażlu biħsieb. Il-poża li jagħtu lil nies umli jew inkella regali tal-Kastana huwa umli għax Karmenu kulħadd jaf kemm bniedem umli hija dik ta' bil-qiegħda. Allura għażilt li jkun bil-qiegħda neħħejtlu il-blazer minn fuqu biex nagħmlu iktar ngħidu hekk ċivili u qrib in-nies tajjeb u bil-kliem mxamrin li hu bniedem tax-xogħol li hu lest ukoll lest li jisma' anke l-qagħda li għandu jdejh marbutin u qed iżomm jistrieħ fuq il-briefcase li hija li kienet sinonima miegħu qisu qiegħed jisma'. Ma TVM News il-kap tal-operat ta' Heritage Malta Kenneth Gambin stqar li Heritage Malta hi responsabbli ta' aktar minn 30 monument nazzjonali. Konna bdejna b'ċentru ta' Bone u Guido De Marco fl-2013, komplejna b'Mintoff, l-aħħar wieħed li għamilna Oliver Friġġieri li ovvjament mhuwiex personaġġ politiku ma wkoll personaġġ nazzjonali u issa wasalna għal Karmenu Mifsud Bonnici. Il-monument sa jiġi inawgurat fil-5 ta' Novembru li ġej feluq 3 snin minn mewtu.